José Edgar Pena, raġel mill-Panama, beda dejġuri f'Ġunju tal-2008 akkużat li assoċja ruħu biex jimporta droga f'pajjiżna. F'Ottubru tal-2010 l-ġurati taw il-verdett tagħhom u l-qorti kriminali dakinhar stess ikkundannatu 18-il sena ħabs u multa ta' 20,000 euro. Sentej wara l-qorti tal-appell kriminali ħassret kemm is-sentenza tal-ewwel qorti kif ukoll il-verdett tal-ġurija. Fl-appell l-avukat difensur Joe Brincat qal li l-klijent tiegħu kien instab ħati ħażin fuq il-fatti preżentati. Sema diversi nuqqasijiet li kellhom effett fuq il-verdett u qal li l-pina kienet sproporzjonata. Qal li fl-indirizz tiegħu li mħallef qal il-ġurati biex jiddeċiedu skont il-gut feeling tagħhom, meta aktar kmieni fid-diskors tiegħu qal li l-prova biex tinstab ħtija trid tkun mingħajr dubju raġunevoli. Joe Brincat fl-appell qal ukoll li d-definizzjoni ta' assoċjazzjoni ma kienx spjegata sew lill-ġurija. Il-qorti tal-appell kriminali, ippreseduta mill-imħalfin Raymond Sipac, David Cicluna u Joseph Zammit McKean, laqet l-appell u ħassret is-sentenza ta' 18-il sena ħabs, kif ukoll il-multa ta' 20,000 euro u ordnat li José Edgar Pena jerġa' jiġi proċessat mill-ġdid u jitqiegħed fl-istess pożizzjoni li kien fiha qabel m'għadda ġuri.